Raġel ta' 52 sena mis-Siġġiewi jinsab fil-periklu tal-mewt wara li l-karozza tiegħu kienet involuta f'ħabta head-on ma' trakk tal-kostruzzjoni. L-inċident seħħ ftit qabel it-tlieta ta' wara l-ofsinhar fi triq Monsinjur Mikilat Soppardi fis-Siġġiewi illi l-bypass li twassal lejn iċ-ċentru ta' din il-lokalità. Min sħarriġ preliminari li sar mill-pulizija jirriżulta li fil-ħabta kienu involuti vettura ta' tip Opel Corsa misjuqa mir-raġel ta' 52 sena u Mitsubishi Fuso misjuq minn raġel ta' 62 sena residenti Ħattart. Fil-Mitsubishi kien hemm ukoll raġel ta' 19 sena residenti is-Siġġiewi. Fil-post jissejħu ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li għenu sabiex jinħarġ ir-raġel mill-karozza, kif ukoll ambulanza li ħadet li 3 vittmi l-isptar Mater Dei għal iktar kura. Aktar tard ir-raġel ta' 52 sena ġie ċertifikat li kien fil-periklu tal-mewt filwaqt li l-kundizzjoni taż-żewġ persuni l-oħra għadha mhix magħrufa. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Anne Mary Grima li ħattret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta.